ċifri maħruġa mill-NSO juru li matul is-sena li għaddiet kull turist rasal ras nefaq inqas f'pajjiżna. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kull turist fl-2022 nefaq medja ta' 880 euro, ta' meta sa sena l-oħra kull turist nefaq mal-20 euro aktar. Bekk, it-tnaqqis qed ikun rifless fuq tqabbil ma' sena li kienet għada maħkuma minn restrizzjonijiet tal-Covid u allura suppost wieħed kien jistenna żieda mhux tnaqqis fin-nefqa. Iċ-ċifri tal-NSO juru li fl-2022 kienet sena tajba ħafna f'dak li għandu x'jaqsam ma' numru totali ta' turisti f'pajjiżna bil-wasliet jaqbżu il-2,330,000 persuna. Dan xorta huwa inqas mill-wasliet fl-2019 l-aħħar sena sħiħa il wieħed jista' jqabbel magħha qabel id-daqqa tal-pandemija. Intant it-tnejn filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbru ċ-ċifri tas-sena turistika l-2022 ġie spjegat illi t-turisti qattaw medja ta' jiem inqas mis-sena preċedenti b'aktar minn 1% inqas. Net News staqsal lill-Ministru Clayton Bartolo dwar dan it-tnaqqis mill-2021 għall-2022 bil-Ministru jisħaq illi wieħed m'għandux iħares lejn is-sena preċedenti. Il-comparison li jrid isir huwa mhux mal-2020 imma mal-2019. U dan għaliex dik hija il-benchmark year li qegħdin nużaw aħna bħala Awtorità tat-Turiżmu bħala Ministeru tat-Turiżmu meta qegħdin naraw illi rridu nirkupraw. U insista li l-2021 ma kienx sena konsistenti u għaldaqstant wieħed m'għandux iħares lejn in-nefqa li nefaq it-turist dik is-sena. Naf il-waqt li ġibet l-attenzjoni tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u saħaq li hemm bżonn li ċ-ċifri jiġu interpretati b'fini turistiċi. Meta wieħed qed jara l-istatistika irid joqgħod attent ukoll ma xiex qiegħed taqabbel. Faċli tajta tqabbel mal-2020 jiena nifhem li l-NSO qabbel dejjem mas-sena ta' qabel. Iżda għal-fini ta' statistika turistika irridu nqabblu mal-aqwa sena li qatt kellu pajjiżna li kienet l-2019. Intant meta mqabbel ma' sena preċedenti kien hemm żieda ta' turisti li għandhom 24 sena u inqas, iżda tnaqqis bl-ammont ta' turisti li għandhom bejn il-25 u l-44 sena. Finalment meta mqabbel mal-2019 l-akbar żieda fl-ammont ta' turisti kien fost dawk Pollakki, Awstrijaċi, Franċiżi, Taljani u Olandiżi. Madankollu ma bis 66% l-ammont ta' Brittaniċi li ġew f'pajjiżna meta mqabbel mal-2019.